L-4 filgħodu bdiet uffiċjalment il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-qorti kontra l-isqalli ta' 49 sena li nhar is-7 ta' Marzu li għadda allegatament ipprova joqtol lil uliedu fil-limiti tal-White Rocks. Qabel ma bdiet is-seduta tal-qorti l-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit esprimiet ix-xewqa li t-tifla tal-akkużat tixet. Dan iżda ma sarx minħabba li l-prosekuturi argumentaw li rridu jkollhom f'idejhom iżjed dokumenti relatati u issa mistennija tixet fis-seduta li jmiss. L-ewwel li tela fuq il-pedana tax-xhieda kien l-Ispettur Kurt Colombo Zara li spjega li f'dak il-lejl mara akkumpanjat lit-tifla tal-akkużat fl-assa ta' San Ġiljan u qalet li waqt li kienet qed issuq fi triq il-kosta rat li xkejkna tibki mal-art. Spjegat li kif waqfet it-tifla qaltilha li missiera kien għadu kif qatel lilħuha u prova anke joqtol lilha. Il-pulizija immedjatament marret fuq il-post fil-White Rocks, l-istess post fejn il-familja kienet mura l-barbecues, fejn sabu lit-tifel b'feriti serji f'rasu u ammont konsiderevoli ta' demm madwaru. Sussegwentament ommi tfal fil-ħin li kienet mal-pulizija irċevit telefonata mingħand l-isqalli fejn qalilha li t-tifla miegħek u t-tifel il-ġenna f'indikazzjoni li kien minn għalih li t-tifel kien miet. L-Ispettur Colombo Zara komplejt li fil-viġinanzi instab van li kien irreġistrat fuq l-isem l-isqalli b'ħabel imdendel fuq in-naħa tax-xufier. Il-Maġistrat Staffraġ Żammit semet li aktar kmieni fl-istess jum l-isqalli ġabar l-tfal mingħand il-mara l-ħabta tas-6 ta' filgħaxija u ħadhom fir-residenza tiegħu f'Ħażebbuġ. Wara ħadhom fil-kumpless ta' Bay Street f'San Ġiljan fejn labu l-bowling u kielu. Kien hawn li t-tifla qalet lil missiera li kelkelu twama morra bir-raġel u iġiba jekk tħobbni kulu kollu. Fl-interrogazzjonijiet tal-pulizija l-missiera ammetta li kien tefa' pilloli tal-irqad fl-ikel ta' tfal bilan li jibqgħu riqdin sakemm jaslu d-dar tiegħu. Minn San Ġiljan il-missier saq u waqaf fiż-żona tal-White Rocks biex jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Mal-pulizija it-tifla spjegat li missiera ħareġ mill-van mat-tifel u talaba ġiblu fl-ixkun ilma malli niżlet il-missier attakka iżda jirreżistiet u bdiet tagħtih bis-sieq. Komplet tgħid li missiera gidima iżda xorta nnexxielha taħrab b'huwa jgħidilha biex tiġri kemm tiflaħ għax inkella joqtolha. F'xhied oħra mis-Surġent Gary Sherry mill-iskwadra tal-omiċidi ingħad li fit-tielet jum ta' tfittxiji tar-raġel nhar l-10 ta' Marzu u n-nota ħiereġ min-naħa ta' wara ta' Splash and Fun u konfrontah bl-isqalli jgħidlu li ried item ħajtu. Il-każ se jkompli fl-24 ta' April waqt li l-isqalli baqa' jinżamm arrestat.